Minkejja li għażlet li ma tkunx parteċipi ta' awtorità li taqdi biss l-interess tal-ftit, l-oppożizzjoni xorta waħda se tibqa' twassal il-leħen tan-nies. Iddikjarat dan id-deputat nazzjonalista Marta Sportelli li fl-aħħar jiem irriżenjat mill-bord tal-ippjanar bl-appoġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Li għalkemm jien issa ma ġbaqali voting power fil-bord, jiena l-vuċi tiegħi mhix se tiddajjef, anzi sejvek tippermettili b'dan pass li ħadd il-vuċi tiegħi tista' tissaħħaħ. Marta Sportelli wedet li bħalma dejjem għamlet issa tibqa' titkellem kontra dak li mhux ġust. Bħala deputat, bħala membru parlamentari, bħala ċittadin ordinarju għandi dritt illi mmur u nattendi is-seduti tal-Planning Authority xorta, però darba flok inkun bil-qiegħda mal-mejda tal-bord ta' min se jiddeċiedi, jiena nkun qiegħda bil-qiegħda mal-pubbliku u fejn ikun hemm bżonn, iva jiena l-concerns tiegħi inwassalhom minn qalb il-pubbliku. Waqt il-programm ekstra fuq ix-Xandir Nazzjonali, Marta Sportelli qalet li d-deċiżjoni li tirriżenja ħadita wara li ripetutament affarijiet li kienet qed tiġbed attenzjoni dwarhom waqt laqat informali kienu qed jintefgħu taħt it-tapit jew isiru attentati biex jiġu mxejna. Qalet li fid-dawl ta' dan la darba d-deċiżjonijiet kienu qed jittieħdu xorta waħda fl-interess tal-ftit issa tkun qed wassal it-tħassib tal-poplu mingħajr ma tkun parteċipi f'deċiżjonijiet li minnhom igawdu biss il-ftit. Xavier inwassalhom minn mal-mejda tal-bord u minn ġo qalb il-pubbliku min irid jivvota favur ħaj jivvota favur xorta u min ħaj irid jivvota kontra se jivvota kontra xorta. Huwa irrelevanti il-post minn fejn tagħti ir-raġunijiet tiegħek il-għala inti taqbel ma' permess jew inkella ma taqbilx ma' permess. Mistoqsija dwar voti futuri fosthom dak dwar pompa tal-petrol f'Witilajn, Marta Sportelli qalet l-oppożizzjoni dejjem kienet konsistenti u hija kontra li jinħareġ dan il-permess. Al kontrarju, Gvern Laburista ilu snin jipposponi u għadu sissa ma ħareġ il-politika tiegħu dwar il-pompi tal-petrol tant li l-poplu kien kostret jipprotesta ripetutament. Din il-policy għadha sissa fi stadju ta' konsultazzjoni. Intant waqt dan l-istess programm reġgħet spikkat l-attitudni konfrontazzjonali tal-Ministru jinborġ li biddel id-dibattitu f'wieħed mimli attakki partiġjani.